Il-Kulleġġ Malti għall-Arti, Xjenza u t-Teknoloġija l-MCAST kiseb it-tieni liċenzja biex issa studenti li jsegwu l-kors ta' riċerka applikata fl-edukazzjoni u t-taħriġ vokazzjonali f'livell ta' maġisteru issa huwa wkoll rikonoxxut mill-Kunsill Malti għall-professjoni tal-għalliema. B'hekk studenti mill-MCAST jistgħu jsiru għalliema ta' suġġetti vokazzjonali. Din il-recognition tal-warrant għalina hija xi ħaġa li gburin biha minħabba li l-MCAST issa ġie wkoll rikonoxxut mhux biss bħala istituzzjoni vokazzjonali per se, imma istituzzjoni vokazzjonali li wkoll tħarreġ lill-għalliema għall-vokazzjonal. Il-programm jirrikonoxxi l-importanza tat-tagħlim vokazzjonali. Dan il-programm imur lil minn metodi ta' tagħlim tradizzjonali u jipproponi metodi innovattivi fejn it-taħriġ, it-tagħlim u r-riċerka jingħaqdu u jiġu applikati flimkien għal skoperti ġodda u aktar għolja fil-qasam tat-taħriġ vokazzjonali u l-edukazzjoni aktar għolja. Id-differenza kienet li korsijiet oħrajn kienu bbażati iktar fuq eżamijiet u il-kors li qed joffri l-MCAST, il-masters qed joffri l-MCAST huwa iffokat iktar fuq riċerka xi ħaġa ħajja, xi ħaġa li tista' tgħinna anke waqt li nkunu qegħdin nagħlmu fil-klassi. Intant din il-liċenzja magħrufa bħala warrant mhix biss miftuħa letturi fl-MCAST, imma għal kull persuna li għandha l-vokazzjoni li tgħallem suġġett vokazzjonali anke fl-iskejjel sekondarji. Il-warrant huwa mitlub biex inti tkun tipprattika l-professjoni ta' teacher fil-compulsory education, fl-iskejjel sekondarji. Għalhekk jiġifieri mhuwiex għal-lecturers tal-MCAST biss huma welcome illi ovvjament jiffollowjaw dal-kors imma huwa miftuħ għal kulħadd hemm barra minnu interessat illi jkollu l-warrant biex jgħallem fl-iskejjel sekondarji. L-applikazzjonijiet għal-kors li għajnek tikseb il-warrant se jkunu miftuħa fi ftit ġimgħat oħra u kull min japplika dan il-kors li jsir fuq bażi ta' part-time fuq 3 snin għandu jkollu baċċelerat fis-suġġett li jkun jixtieq jgħallem.